ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet, il-Gvern għala is-sena b'surplus ta' kważi 251 miljun euro. Dan kien it-tielet surplus konsekuttiv u t-tieni l-akbar surplus fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea matul is-sena li għaddiet. Fil-fatt ċifri maħruġa mill-Eurostat juru li Malta kellha t-tieni l-ogħla surplus fil-finanzi tal-Gvern. L-istatistika tal-NSO turi li s-surplus kien dovut għal żieda fit-dħul tal-Gvern ta' kważi 354 miljun euro, meta fl-istess waqt in-nefqa tal-Gvern żdiedet bi ftit aktar minn 490 miljun euro. Miċ-ċifri uffiċjali tal-NSO maħruġa skont l-obbligi ta' Trattat ta' Maastricht li jgħoddu għal pajjiżi kollha msieħba fiż-żona euro, jirriżulta li s-surplus ta' Malta kien ta' 2% tal-prodott domestiku gross, 0.4% biss anqas minn dak tal-Lussemburgu. Dan meta r-regoli ta' Maastricht jeżiġu li l-pajjiżi fiż-żona euro ma jkollhomx żbilanċ ta' aktar minn 3% u dejn li ma jaqbiss is-60% tal-prodott domestiku gross. L-istatistika turi wkoll li matul is-sena li għaddiet, il-Gvern kompla jnaqqas il-pis tad-dejn minn fuq il-familji Maltin u kien ferm aħjar minn dak li tesiġi l-Unjoni Ewropea. Fil-fatt matul dawn l-aħħar 4 snin, il-Gvern mhux biss naqqas id-dejn minn kważi 68% fl-2012 għal 46% s-sena li għaddiet, iżda reġġa' iż-żieda fil-pis tad-dejn nazzjonali li għamlu 3 amministrazzjonijiet nazzjonalisti preċedenti. Sitwazzjoni li pajjiżna kien ilu aktar minn 20 sena ma jkollu pis tad-dejn bħala proporzjoni tal-pis nazzjonali daqshekk baxx u daqshekk taħt l-obbligi Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.